Inselmulkom u nilqawkom l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Issa naf li s-soltu nitkellmu dwar it-toroq imma llum ħammorru l-baħar. Ħolleħ il-qudiem żgħirin. Inti ħalli fidi, ersaq, ħalli mmorru tal-baħar. Infrastructure Malta b'investiment ta' 700,000 euro qiegħda tirranġa dawn l-iskali jew kif jgħidulhom bl-Ingliż slipways sabiex is-sajjieda ta' Marsa Xlokk stess ikunu jistgħu jtellgħu u jniżlu l-bċejjeċ tal-baħar tagħhom b'iktar faċilità. Ħamsa minn dawn l-iskali qed isirulhom tiswijiet estensivi. Hemm tnejn minnhom kienu fi stat diżastrus allura qed jerġgħu jsiru mill-ġdid. Tlieta minnhom kellhom ir-rampa qiegħda ogħla mil-livell tal-ilma, allura qed jerġgħu jitħaffru biex jiġu iktar fil-baxx. Skalli ieħor ħajġi modifikat biex jilqa' bastimenti ħafna ikbar, dan ovvjament wara talba mis-sajjieda ta' Marsa Xlokk stess. L-iskali l-ewwel qed jiġu mnatfin mill-elementi li trabbew magħhom matul iż-żmien. Imbagħad qed jitneħħal konkos li ma' żmien tmermer biex minflok isiru strutturi ġodda aktar b'saħħithom u mingħajr periklu għas-sajjieda u persuni oħra li jkunu f'dawn l-inħawi max-xatt ta' Marsa Xlokk. Il-proġett tal-iskali f'Marsa Xlokk huwa kofinanzjat grazzi għal Fond Ewropew għall-affarijiet marittimi u s-sajt tal-Unjoni Ewropea. Ix-xogħol kollu mistenni jitlesta sas-sajf li ġej fejn imbagħad dawn l-iskali jibdew jintużaw. Infrastructure Malta bdiet ix-xogħol ta' tiswijiet u bini mill-ġdid ta' dawret ħalaxa. Ir-rotta ewlenija bejn Bir id-Deheb, ħalaxa u l-Gudja. Din it-triq twila madwar 1.8 kilometri se titranġa biċċa biċċa fil-ġimgħat li ġejjin. Palissa qed isir in-naħa li tmiss ma' triq tal-barrani lejn Bir id-Deheb. Eventwalment, ix-xogħol se jibqa' sejjer sa t-tarf ieħor fl-inħawi magħrufa bħala ta' Bettina l-Gudja. Dan l-investiment jinkludi l-bdil ta' servizzi ta' distribuzzjoni tal-ilma taħt il-livell ta' triq biex imbagħad jitranġaw il-bankini, jinqalgħu wiċċ eżistenti ta' triq u minn floku jsuru saffi ta' asfalt ġodda. U sinjuri dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Infakrukom biex tagħmlu like fuq il-Facebook u subscribe fuq il-YouTube. U skużawni ħa nlaq waħdi imma Sander m'għandix idea fejn qiegħed. X'imbagħti, Infrastructure Malta. Toroq u mhux biss. Aħjar għalik.